Vanni Xwiereb mill-Mjusek ipproponi li bi preparazzjoni għall-Presidenza il-Gvern Malti jista' jaħtar Ministru jew Segretarju Parlamentari speċifiku għall-affarijiet Ewropej. Il-kap tal-Uffiċċju Ewropew f'Malta Julian Vassallo tkellem dwar il-bżonn li pajjiżna jeħtieġ jimmobilizza r-riżorsi possibbli sabiex ikollu l-istrutturi meħtieġa għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. F'kummenti diretti minn Brussell il-Viċi President tal-Kumitat Ewropew dwar l-Ekonomija u l-Ħidma Soċjali Anne-Marie Darmanin semmiet li Malta ma tistax timponi l-aġenda tagħha fuq is-26 pajjiż membru ieħor, iżda trid tibni spiritu ta' kooperazzjoni sabiex Malta tmexxi l-aġenda Ewropea waqt il-Presidenza. Il-kelliem Laburista l-Affarijiet Ewropej Luciano Busuttil spjega kif il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin jeħtieġ jinvesti aktar fil-budget tiegħu sabiex ikollna presidenza li mhux biss tagħti direzzjoni iżda toffri soluzzjonijiet dettaljati fil-kwistjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Idejat Arun Farrugia saħaq li pajjiżna jrid iħares għall-Presidenza tal-2017 fl-isfond tal-miri 2020 li fasslet l-Unjoni Ewropea. Jien tkellimt fuq il-Presidenza tan-nies, jiġifieri li Malta tilħaq l-istandards Ewropej anki għaliex għandna l-Aġenda 2020 tal-Unjoni Ewropea biex Malta tieħu leadership f'erba' oqsma: edukazzjoni, ekonomija, ambjent u Mediterran.